F'Ġunju n-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol naqas b'aktar minn 2500 ruħ. Dan ħareġ minn statistika uffiċjali maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO meta wieħed iqabbel in-numru ta' persuni qiegħda f'Ġunju li għadda ma' Ġunju tas-sena l-oħra. Filwaqt li fis-sitt xahar tas-sena l-oħra n-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol kien ta' 4270, f'Ġunju li għadda n-numru niżel għal 1711. Meta wieħed imbagħad iqabbel Ġunju li għadda ma' xahar qabel, isib li l-qat ukoll naqas bi kważi 300 persuna. Dan kif Mejju n-numru ta' persuni qiegħda kien ta' 2001. L-istatistika tal-NSO notat ukoll inqas b'mod qawwi anki dawk li ilhom ifittxu xogħol taħt il-21 ġimgħa. Fil-fatt, filwaqt li f'Ġunju tas-sena l-oħra kien hemm 2907 persuni f'din il-kategorija, f'Ġunju li għadda kien hemm 554 persuna. Anke meta jitqabbel ma' Mejju li għadda f'Ġunju ta' din is-sena kien hemm aktar minn 150 ħaddiem inqas ifittxu xogħol għal inqas minn 21 ġimgħa. B'din l-aħħar statistika issa jfisser li Malta ilha aktar minn sena b'mod konsekuttiv tirreġistra tnaqqis fil-qatt waqt pandemija. Il-qatt ilu jonqos minn Ġunju tas-sena l-oħra wara li kienet laqtitna l-imxija. Issa l-qatt saħansitra inqas minn dak li kellna qabel il-pandemija. Intant fit-tweet il-Prim Ministru Robert Abelo annota dawn iċ-ċifri pożittivi fis-settur tax-xogħol u qal li f'Ġunju 136 persuna uċija kienu qed jirreġistraw għax-xogħol. Dan huwa l-inqas numru fl-istorja u 6 darbiet inqas minn numru ta' uċin qiegħda fl-2013. Saħaq li l-politika progressiva tal-Gvern tassew toħloq prosperità ġdida.